Minn din is-sena ser jola l-limitu għal benefiċċju tal-in-work benefit. Il-benefiċċju li jingħata meta wieħed ikun qed jaħdem u li jippremja l-bżulija. Skont miżura tal-budget għal din is-sena, il-limitu biex ġenituri li għandhom tfal taħt 23 sena u li jaħdmu tnej jibbenefikaw żdied minn 35,000 euro għal 50,000 euro. Il-limitu għal koppja li jaħdem ġenitur wieħed minnhom ser jiżdied minn 26,000 euro għal 35,000 euro. Il-livell għal ġenituri waħedhom ser jola bi 13,000 euro. Il-Ministru għal Politika Soċjali u d-Drittijiet tat Tfal Michael Falzon qal li l-benefiċċju għal ġenituri li l-iżjed li qilgħu paga se jkun ta' 200 euro għal kull wild, filwaqt li l-ogħla benefiċċju li jammonta għal 1,500 euro għal kull wild jingħata lil ġenituri l-inqas li jaqilgħu paga. Bl-extended thresholds li se jiġu introdotti minn din is-sena nanticipaw li n-numru ta' beneficjari jirdoppja jilħaq madwar 14,000 u nkunu hemmhekk qegħdin noqtu madwar 20,000 tifel u tifla. Illi b'dan il-benefiċċju flimkien ma' oħrajn għandhom jaraw titjib fil-kwalità tal-ħajja tagħhom. Fil-fatt, bejn l-2015 meta beda jingħata dan il-benefiċċju waqt li wieħed ikun jaħdem u din is-sena it-total ta' ġenituri li jibbenefikaw minn dan il-benefiċċju żdied b'10 darbiet. Id-direttur għad-Dipartiment tal-Konformità tal-Benefiċċji George Cremona qal li l-benefiċjarji l-ġodda m'għandhomx għalfejn japplikaw. Id-diskussjoni li qegħdin nagħmlu flimkien ma' Service.gov minn hawn nirringrazzjahom u l-Kummissar tat-Taxxi Interni li nirringrazzjah ukoll, ħankunu qegħdin nġibu d-dejta aħna sabiex il-pagament joħroġ b'mod awtomatiku u allura tiġi xi ħaġa pożittiva żewġ naħat. Ġenituri m'għandhomx għalfejn japplikaw, allura jistgħu jibqgħu għaddejjin bil-ħajja tagħhom, id-dipartiment ma jidħolx f'xogħol amministrattiv żejjed u allura hemmhekk inkunu qegħdin indaħlu d-digitalization tal-proċessi kif qegħdin nagħmlu wkoll f'benefiċċji oħrajn. George Cremona qal ukoll li permezz ta' dan l-eżerċizzju diġitali ser jinħarġu wkoll benefiċċji għal nies li ma jafux li huma intitolati għal xi benefiċċju. Dawn ser jiġu notifikati permezz ta' ittra.